A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Kemm hu sabiħ li qed nibdew din il-ġurnata oħra permezz ta' din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Dan Alla li jinsab magħna, li qiegħed ħaj għalina, li qed joffrilna lilu nnifsu fil-kelma u fl-Ewkaristija ħalli nistgħu immixxu l-ħajja tagħna fid-dawl tiegħu. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, niftħu qalbna għalih, nirringrazzjawh ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu ħajja qaddisa, ħajja tajba. U nitolbuh ukoll jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbru lil Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġielet il-Abram jobdi is-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fl-art li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn sejjer. Kienet il-fidi li ġelitu jammar fl-art imweda, qisu barrani f'art barranija, u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess weda, għax hu kien iħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-imgħallem u l-beldej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li biha Sara mara mdaħla fi żmien setet titqal, għax hija għarfet li tal-kelma li kien għamlilha u l-weda li kien ta'. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema, daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddhom. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies.
kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u salmulu waqt li jarfu li huma kienu barranin u għorba fuq l-art. Ta' bilħaq, dawk li jitkellmu b'dan il-mod juri b'wiċċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu, kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż aħjar, jiġifieri dak tas-sema. U għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom għax huwa ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġelet il-Abram joffri lil Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħal-wediet u fem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajmu mill-mewt. U fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. Flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu bħalma wiegħed fl-imgħoddi b'fomm il-profeti u l-qaddisin tiegħu. Flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U jsalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna, b'hekk juri l-ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U jiftakar fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna mill-idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudusija qudiemu ħajjitna kollha. Flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dakinhar x'kien sar fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxipli: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir. Il-mewġ beda tiela għal ġo d-dgħajsa, hekk li kienet ġa bdiet timtela bl-ilma. Ġesu kien fil-poppa rieqed fuq l-imħadda, qajmuh u qalulu: Mgħallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu? Imbagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar: iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira u qalilhom: dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan minnu biex saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Din li għadna kemm rajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Kemm hija grazzja li aħna nipparteċipaw fil-quddiesa mhux biss tal-ħadd imma ta' kuljum. Kemm hi grazzja kbira meta aħna niftħu qalbna għal Ġesu u nagħtuh dan l-ispazju fil-qalb tagħna permezz tal-quddiesa. Il għaliex kull darba l-kelma tiegħu, apparti l-Ewkaristija, hija grazzja kbira li timlilna b'ħafna kuraġġ. Biżżejjed nieħdu dak li smajna llum fil-Vanġelu kemm huma kliem ta' kuraġġ li qed jgħidhom anki għalija llum Ġesu. Dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandekx fidi. Bejn li qed jagħmlilna kuraġġ kbir li m'għandux ikollna biża' fil-ħajja la hemmu, fl-istess ħin qed jagħtina ċanfira ħelwa wkoll imma inti l-fidi tiegħek soda, imma inti temmen tas-sew fija.
imma inti tħobbni bis-serjetà. U qed jagħmilha li din id-domanda proprju għalija biex jien li ħafna drabi anki għaliex kif tindunaw il-ħajja fiha l-affarijiet sbieħ, l-affarijiet li neħdu pjaċir bihom, l-affarijiet li nitqu, li ngawdu, però fiha wkoll il-problemi tagħha, l-inkwiet tagħha, fiha d-dulur tagħha, il-mar tagħha, il-mew tagħha. Jiġifieri l-ħajja hija mżewqa b'diversi momenti, però is-sabiħ li dan Ġesu kapaċi li mhux biss jimli qalbi fil-ferħ, mhux biss jagħtini l-ferħ meta kollox hu sew, meta kollox wartu żgħar, imma kapaċi wkoll ikun dawl għalija ta' kuraġġ għalija, ta' konsolazzjoni għalija, ta' sapport għalija fil-mumenti jibsa, fil-mumenti diffiċli, fil-mumenti ta' biża', fil-mumenti ta' dulur. Dan hu s-sabiħ ta' Ġesu. U għalhekk kemm grazzja kbira meta nagħtih spazju fil-ħajja tiegħi jien, għax meta nagħtih spazju jien se ngawdi, jien se jkun hemm xi ħaġa oħra li timli li qalbi b'din l-għajnuna tiegħu. U għalhekk kemm grazzja kbira li naqraw anke l-kelma tal-Alla llum li dawn l-apposti sabu ruhom f'tempesta, tantu hekk li anke meta kienu fiha u raw lil Ġesu rieqed, qalulu int ma jimpurtakx minna. Kemm il-darba l-Ġesu anki fid-dulur tagħna, fl-inkwiet tagħna, fil-problemi tagħna, naħsbu li Ġesu nsina, naħsbu li Alla m'għadux jiftakar fina, naħsbu li aħna għar minn ħadd ieħor. Kemm il-darba jiġrilna anki f'dawn is-sitwazzjonijiet li aħna stess ma nibqgħux qisna nefdaw falla. U fl-istess ħin Ġesu qed jerġa' jgħid li inti għandek fidi, għalfejn dal-biża' tiegħek. Imbagħad rajna fl-ewwel qari tnejn min-nies li fil-fatt kif tindunaw tant huma ta' eżempju kbir u l-Iskrittura hawnhekk l-Lut, il-littra l-Lut, qed proprju tfakkarna fihom. Abram li kellu fidi kbira, falla, u fidi kbira mhux meta kien sinjur u kellu ħafna annimali u bejjem u ħafna tfal. Kien fidilleħ meta qallu hemm bżonn Abram titlaq minn hawn, ħatmur fart oħra. U Abram emnu u telaq. Bajneh magħluqa. Ma qadx jiddubita li ma jax fejn sejjer, kif se jagħmel, għax hemmen falla fil-kelma tiegħu. L-istess anki f'mument ieħor meta kienu wellidlu t-tifel u Alla qallu hemm bżonn toffrih dan. Naħseb jien dak il-ħin kont ngħidlu Sinjur jew qed tiġġennen inti, jew qed niġġennen jien. Inti għadt li minn dan it-tifel se jkolli daqs u li jiddaqs l-istilel tal-baħar u daqs ir-ramel u issa l-wieħed li għandi se noqtlu b'sagrifiċċju. Imma Abram m'għamilx hekk. Abram kellu fidi, falla, tantu hekk li minkejja li taħ dan it-tifel u kien kuntent dan it-tifel, però mbagħad talabulu u mar biex joffrih b'sagrifiċċju. Imma Alla meta ra din il-fidi tiegħu ma ħallihx jagħmel din il-ħaġa. Kemm sabiħa li tara dan ir-raġel Abram jemmen tant. Anki meta qisu dak li qed jgħidu Alla ma kienx jagħmel sens. Dak kull bniedem li jkollu fiduċja f'Alla għax jemmen li dan Alla jħobbu li jixtieqlu l-ġid. Kemm kienet sabiħa l-fidi ta' Sara, mara li kif jgħidilna kienet kibret ilha żmien li twellet, imma baqgħet temmen fih, baqgħet tafda fih, tħalli fideh. U għamel miraklu magħha, ħaġa li ma ssirx is-soltu li mara ta' età jkollha tarbija. Imma dan hu s-sabiħ, dawn huma żewġ eżempji ta' tnejn min-nies li l-Knisja tant ammirhom għall fiduċja tagħhom f'Alla u għall-eżempju li tawlilna biex ma nibżgħux quddiem il-ġrajiet tal-ħajja tagħna, il-ġrajiet li forsi mhux dejjem inħossuna siguri minn nfusna. U hemm is-sabiħ ta' din il-fiduċja tagħna f'Alla. Li jiena rrid impoġġi l-fiduċja tiegħi fih mhux meta nkun sikur, mhux meta jien minn għalija li qed immexxi l-ħajja tiegħi, meta kollox qed jimxi fuq ir-rubini kif nixtiequ jien, imma meta l-affarijiet ma ġew sew. Meta jinqalgħu ċirkustanzi li ma nistax nifhimhom u ma nistax nara fil-bogħod, anzi qed nara dalma. Kemm hu sabiħ nerġgħu nisimgħu il-kliem ta' Ġesu. Dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandekx fidi. Ejjew ħbieb, nagħlqu din il-mument ta' riflessjoni u nkomplu ngħixu din l-esperjenza ta' dan Ġesu li qiegħed magħna, jimxi magħna, jissapportjana, jgħinna ħalli l-ġranet tagħna ngħixuhom fil-grazzja tiegħu. U ejjew ukoll ma naqtgħux qalbna meta jkunu ġejjin u meta jiġu sitwazzjoni tibsa. Kemm hu sabiħ li kapaċi ngħixhom ma' Ġesu.
Ġesu wkoll kellu jgħaddi mill-passjoni tiegħu u biex ikun magħna u jaqsam kollox magħna Ġesu anki f'mument minnhom hu li tant kien iħobbu lil Alla missieru qallu Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Anki Ġesu esprimiha dik. Jiġifieri anki Ġesu ħass li Alla mhux miegħu minkejja li kien iħobbu, però mbagħad mal-ewwel qallu fidejk jinnerħi ruħi. Ejjew quddiem kull ċirkustanza jibsa li jkollna fil-ħajja tagħna minkejja dak li nħossu, però f'qalbni ngħidlu Ġesu, però fidejk jinnerħi ruħi. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja. Nitolbu għall-Papa, għall-isfijiet, għas-saċerdoti, għall-lajċi kollha impenjati, ħalli verament bil-ħidma tagħna lkoll inkunu bħala Knisja eżempju sabiħ fis-soċjetà tagħna. Ħalli hekk tgawdi minn din l-esperjenza sabiħa tal-Knisja li hija mimlija bid-don ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li dalgħodu qamu muġuha, inkwitati, morda, biex inti qaf magħhom mulej u tagħtihom li fik isibu il-faraġ u s-konsolazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal u għaż-żgħażagħ tagħna, ħarishom mulej minn kull ħsara minn kull deni. Għatihom il-grazzja li aktar ma jikbru aktar jiskopru is-sbuħija tal-imħabba tiegħek għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aktar żgħażagħ jarfu s-sejħa li tagħmlilhom għal diversi vokazzjonijiet fil-Knisja. Għatihom li jkollhom il-kuraġġ li jagħmlu l-pass u li jintelqu f'idejk ħalli hekk huma wkoll ikunu ta' serment tajjeb għall-Knisja u għas-soċjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Iqaf magħhom mulej u ħarishom int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna llum is-sibt tal-Madonna, ejjew nitolbuha li tieħu ħsiebna hi u tħarisna hi bħala Om tagħna lkoll. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-sliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għat-qaddis u s-salvazzjoni tagħna.
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswielna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit u l-arf mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għanna fostna huwa Ġesu li qed joffri lu nnifsu b'rigal ta' mħabba f'din l-Ewkaristija mazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għata lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqaddsa u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew npoġġu il-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna li jħobbna u li jixtieq ilna ġid. Jew ngħidulu bil-qalb, missiena, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejdu fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubitna bħalma naffru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deli.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasin. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu b'imħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. ħarsu lejn il-mulej u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, qawwina bil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għammi li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Birku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Araw blima Ozza ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibenu u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qafmana. Glorja l-Missier u l-Ibenu u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sidna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietuna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa Umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa. Umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa.
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaħfridna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marettejn qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tridin kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaħfridna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima uri li inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubitna ħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-sma u titqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza Marija l-mulej miegħek berkin di fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bl-grazzja li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti omna lik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina qed ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubit neħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria għal-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħlew u tamatana. Slima għalik li kien għajdu li xaħna turufnatu li teva, li let nitnedu aħna nikpu nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalejna u kranijiet tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu flott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa u Verixni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Amen. Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. għal-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruħu fis-slim, Amen. mulej ħnina. Mulej ħniena,
Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om bil-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li zed safja, itlob għalina, Om li zed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistoq li mħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, Amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-mniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnistamla l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, sultana tal-familja. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. ħenna lina, Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. amen, Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe jkun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. amen, San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intkom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan.
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbira u Malla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġlu Om, imbirek San Ġusepp arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.